Nilqakom għal darbohra, grazzi tal-li segwejtuni, dinija fuq domanda li tlabtuni biex nerġa' nagħmel iżjed minn daw. Nixtieq ngħid li JD minix ħammut bil-ġuħ għax nagħmel il-ħobs, ninsiex JD iktar hemm ċans tmut bil-ġuħ inti u tieħol idejk bħal qarnita għax ma ssibx ikel. Tkun kilt kollox JD. Insomma, nixtieq ngħid lil Kristjan Xwiereb ukoll jieħdu fil-warani għax l-psikjatra għalt li nieħu il-ħin tiegħi kollu biex inkun nispjega u naqgħad is-sentenza ħalli kulħadd ikun jista' jifhimni u ma ħawwaġġ. Jiġifieri ma jinteressanix ħanieħu l-ħin kollu tiegħi. Mela, tal-lum ħanoħduha mill-Stoned Ape Theory ta' Terence McKenna fejn Terence McKenna l-men ma jafx kien wieħed jesperimenta fuq il-mushrooms, fuq il-psilocybins, u għalih nista' nifhmu għax jgħid li r-realtà stramba aktar minn trippa, nista' nifhmu fuq dik, imma għal darb'oħra. Pratikament il-mushrooms dawn fi żmien fl-antik fil-qedem, it-teorija li kien hemm il-hunter gatherers u dawn kienu jimxu wara l-annimali biex jikkaċċaw u peress li l-annimali ovvjament ħajħallu l-ħmieġ warahom u mill-lider il-menjur ta' tal-annimali li kienu jikkaċċaw kien tajjeb biex daw is-psilocybins jikbru fuqhom u hekk huma kienu jimxu wara biex jimxu wara tracks ta' dawn l-annimali kienu jaqbdu daw il-mushrooms u mill-lider daw kienu jippruvawhom u jidher biċ-ċar li anki l-mushrooms kien hemm min kien jadura fi żmien l-antik għax hemm depictions tal-mushrooms u affarijiet oħra. Issa, il-mushrooms setgħu waslu biex inti meta min ikun ħadd trippa u jkun ħadha qawwija mhux meta tkun ħadd microdosing, meta tkun ħadd microdosing tkun iktar sharp, iktar attent, tkun iktar aware ta' ħafna affarijiet li s-soltu ma tagħtix kasom, imma meta tieħu iktar milli suppost psilocybin inti tesperjenza ħafna affarijiet, pereżempju jien esperjenzajt repetitive motion, esperjenzajt eżempju ħsibiet nkun qed nħsibt filgħodu nerġa' naħsbu flaxija u nibda niddiskuti l-istess affarijiet ta' flaxija. Jew nkella tibda tara shapes, cymatics, affarijiet oħra u issa fi żmien kien hemm ix-xaman. Ix-xaman x'kien jagħmel? Ix-xaman kien jagħmel il-ħsejjes, il-mużika biex iżomm dit-trippa ħajja, l-esperjenza tkun iktar vivaċi u ma ninsewx li l-bniedem magħmul mill-ilma. Allura meta kienu daw jagħmlu ċertu ċerimonji taħt l-art u l-acoustic sounds u l-affarijiet oħra li kienu jivvibraw fil-ġisem kienu joħolqu dit-trippa li kienet tkun speċjali u di kienet tradotta minn ġenerazzjoni għall-oħra, ġifieri kienet użanza fejn daw in-nies kienu jesperjenzaw dit-trippa u kienu jaraw shapes u affarijiet oħra u jista' jkun li daw ix-shapes ġalu l-bniedem u mbagħad jaqbad jaħseb fuq il-matematika fuq affarijiet oħra bħal physics u qabdu u mbagħad jesperimentaw biex daw ix-shapes jiġibuhom fir-realtà. X'aħna ngħidu, jiġifieri illum il-ġurnata t-tempji ma nistgħux nirreplikawhom. Nistgħu imma nieħdu ħafna ħin u it-teknoloġija li kienu jużaw mitlufa. Somehow daw kienu jerfgħu daw il-ġebel kbar enormi li llum il-makkinarju tagħna ibati biex jerfgħu u anki biex jiġi trasportat dal-materjal u ħafna diffiċli. Issa, peress li daw kienu qabdu il-moħħ tagħhom qabad jespandi u qabad jaħseb u qabad jara daw ix-shapes u l-affarijiet oħra u prova jirreplikhom fir-realtà. It-teorija li seta' wkoll daw il-mushrooms waslu biex ikun hemm kuntatt oltre minn hawn, x'jiġifieri oltre minn hawn dimensjoni oħra
jew xi beings oħra minn ġieli xi trippa xi esperjenza jaf intaqa' ma' xi entità. Ġeneralment dik l-entità tkun l-inner thought tal-bniedem fejn tkun tista' tiddiskuti ma' din l-entità tiftaħ qalbek u tifhmek. Għax ġeneralment mhux kulħadd jista' jifhem l-ħadd ieħor. Imma milli jidher din l-entità tkun l-inner you. Il-bniedem huwa b'saħħtu, il-bniedem huwa potenti iktar milli jaħsebu. Kif tkellimna dil-ġimgħa stess fil-video li għadda fejn aħna tkellimna fuq l-enerġija tal-bniedem, l-enerġija li jiġbor ġo fih. Mill-lider dil-awra tmur 3 feet bħala force field madwar il-bniedem meta bniedem ikollu emozzjonijiet kbar. Hemm ukoll eżempju it-teorija li meta inti tkun qed fuq daw il-psychedelics, inti tista' tespandi dil-enerġija dil-emozzjoni kullum kien fl-univers. Dik it-teorija jew x'aktar x'kienu jaħsbu qabel fl-antik daw in-nies qabel maħna sirna nafu bil-Kristjaneżmu, inħolqot il-Kristjaneżmu, l-Ġudajeżmu u l-affarijiet kollha insomma daw ir-reliġjonijiet. Issa, mela, peress li daw in-nies kienujesperimentaw bid-drogi, bl-acoustics u bl-affarijiet kollha kienu jħolqu dir-riċetta. U dir-riċetta kienet taħdem. Ma x'aktarx ta' qabilna kienu fehmu li l-univers u dir-realtà li ngħixu fiha huwa all is one, one is all. X'vuol diri, kollox huwa konness. Dik il-force field li semmejna l-ewwel, mela, pratikament il-moħħ jipproduċi tip ta' force field għalija. Il-ġisem jipproduċi il-force field kollu f'daqqa, ma kull organu jipproduċi di l-force field. Issa tal-qalb hija l-ikbar. Fil-qalb hemm xi 40,000 neurons għandikun mill-sejr żball li pratikament jitqis bħala moħħ żgħir. Imma dan moħħ żgħir is-saħħa tal-emozzjonijiet li jipproduċi huma inkredibbli. Hija dak li imexxi l qudiem il-bniedem. Pratikament mingħajr imħabba kif kien jgħid il-Budaj kollox jitbil. U mingħajr l-imħabba ma timxix, jekk ma jkollokx innamra xi ħaġa mhux ħadd tmur tagħmelha żgur. Imma dil-force field apparti minn hekk, peress li hija tip ta' enerġija, jista' jkun li daw in-nies ta' qabilna kien jirnexxilhom jagħmlu kuntatt ma' xi esseri, ma' xi UFOs. U għalhekk imbagħad insibu dawk il-cave paintings u l-affarijiet l-oħra u anke xi artifacts. U kif ukoll tul iż-żmien dejjem sibna daw il-leġendi. Fejn insibu daw il-leġendi hawn Malta? Insibu l-Olja tas-Salvatur. L-Olja tas-Salvatur, il-leġenda tgħid li kien hemm xi bdiewa u kellhom xi jgħidu bejniethom u kien hemm xi disgwit u da ġara li t-temp eleb u kien hemm 3 tim ta' dlam, imma dlam ċappa. Issa jista' jkun li l-etna sbroffa u l-irmiet tal-etna aħna mhux qegħdin il-bot mill-etna, jista' jkun wasal saw. U bekk għamilna 3 tim bid-duħħan. Dan ġara li fejn l-Olja tas-Salvatur in-nies inġamgħu u bdew jitolbu u dieru id-dwal fuq l-Olja eżatt. Issa, jekk taqbad il-mappa ta' Għawdex u taraħħa mill-ajru, tara kif qegħdin imqasmin it-tempi u min għandu għajn tajba jkun jaf xi ngħid. Għax ħassibuha eżatt bħalma hemm ġo postijiet oħra l-mappa. Jiġifieri ora jinżbelt. Kellna diversi esperjenzi oħra u Malta ta' dan il-fenomenu. Kellna l-Madonna tas-Silġ, kellna Borċ in-Nadur, kellna l-iktar waħda moderna ta' Ġuża Mifsud. Fejn Ġuża Mifsud kienet tal-lega li tara xi dawl. Di qatt ma qalet li tara l-figura tal-Madonna, dejjem qalet li kienet tara xi dawl u moviment. Imma x'kien dal-moviment? U x-xemx ma ddurx. Tinsewx ix-xemx dejjem fissa tkun hemmhekk jekk iddur ix-xemx għandna problemi kbar. Min ma jafx daqsxejn fuq xjenza. Pratikament dan meta jkun hemm grupp dil-enerġija tkun iktar b'saħħitha u naħseb li dak iż-żmien in-nies kellhom iktar fidi għax illum intilfet il-fidi. Let's face it. Dal-Vatikan min jaf kemm għandhom archives moħbijin jafu dal-affarijiet kollha u ma jaqsmux magħna. Alright, immaġinaw intom daw kemm jafu affarijiet.
Da għandhom librerija kbira, is-sigriti kollha li tista' ssib fuq kollox. U jista' jkun daw għandhom l-answer ta' kollox il-Vatikan u mhux qed ituwulna. Jekk noqogħdu naħsbu naqra il-Kristjaneżmu beda letteralment fuq drogi, fuq psychedelics, fuq likwidi mill-bniedem, valenu mill-istrib, oyster, xpjanti, salvja. Mhux salvja dik. Kien hemm ħafna affarijiet biex jisperimentaw dak iż-żmien. Imma illum il-ġurnata il-Knisja ddeċidiet li taħbihom dawn l-affarijiet. Taħbihom minna għax ikun ta' detriment jekk vera bħalma qal Dr. Amon Hillman ma tantx tinżel tajjeb kieku l-istorja kif tkun provat li vera. Issa, apparti minn hekk, illum il-ġurnata qisu ntelef ħafna dal-ispiritwaliżmu u affarijiet oħra. Jista' jkun li għalhekk naqqasna minn li naraw. Jista' jkun li l-materjaliżmu ġanna nitażnu f'ħafna affarijiet. Bħalma bdejt naqra dil-ġimgħa il-Gita fejn jgħidlek li l-inner peace issibu meta ma teqpax materjalista. Issa, dil-realtà jista' jkun li aħna tnejxu ġo simulation, xiġifieri. Ħafna min-nies jesperjenzaw synchronicity. Bħal eżempju tiġrilhom xi ħaġa li tkun ħażina li mbagħad twassalhom somehow għal xi ħaġa ħafna ikbar u tajba. Jista' jkun eżempju bħalma ġara lili għamilt 3 days in Cali u ġejt lura fejn l-esperjenza l-mitnis ma' wake up call. Jista' jkun ukoll li ċertu affarijiet, eżempju ħossni laki, eżempju kif ġraw l-affarijiet bħal Dominus. Il-ħila per eżempju li għandi dil-problema, għandi 3 affarijiet għal-qalbi u ma nistax inżommhom 3 happy f'daqqa. Bħalissa m'għandi xejn tajjeb imma minnhom 3. Imma ġeneralment nipprova nżommhom 3 tajjeb, allura dejjem nipprova nittama u nirranġa. Fejn konna wasalna. Is-synchronicity, mela, is-synchronicity biex naqbad naħseb, skużawni. Is-synchronicity, mela, is-synchronicity kif ġrat lili. Ħabib tiegħi laqani ma' Mirko minna ħbieb, Mirko skoprejt li miġnun daqsi, xi ma kellix flus u dan jitlu ħan jifqu broda u hekk tasgħem nirkupra nagħmel flus u da u mbagħad ħanna bisħab biex tara kemm hu miġnun daqsi. Insomma, synchronicity. Fejn l-affarijiet jisom jaqgħu weħedhom dal-affarijiet. Pereżempju kelli esperjenza waħda mill-ikbar esperjenzi sbieħ sena l-oħra. U llum il-ġurnata kelli waħda mill-ikraħ esperjenzi li għaddejt minnha. Imma nipprova li minn dal-esperjenza fejn mill-ħażin li kien hemm nipprova niftakar meta żmien kien tajjeb biex inħossni aħjar. Is-synchronicity hija stramba kif l-affarijiet jiġu hekk. Tqajt ma' Kit kellu l-istess interess tiegħi fuq l-UFOs u affarijiet oħra. Daw l-affarijiet huma inkredibbli fejn jien irnexxielna qatti ma nafx kif, imma kienet ġast ħolma qiegħda hemm u issa qiegħda ssir realtà bil-mod. Synchronicity. Kif ukoll hemm diversi affarijiet oħra f'din realtà li ftit jistaqsu bħal eżempju kif jgħid ir-Ricky quantum entanglement. Quantum entanglement mhux kif jaħseb ir-Ricky. Għandu raġun David Pachax. David Pachax huwa xi ħaġa li tiġi replikata għax ix-xjenzjati jridu oġġett li you can replicate multiple times, allura jkun hemm id-data li tista' tinġabar u jkun provat li hu l-esperiment huwa vera. Fil-każ ta' Ricky hija teorija. Imma palmettilkom l-esperiment ta' Żrameċ u l-Ferga. Xi ħaġa hemm, xi ħaġa li hija konxja, l-kuxjenza tagħna. Min jesperjenza poltergeist u affarijiet oħra strambi, jien esperjenzajt UFOs, min jaf
esperjenza xi deja vu jew xi ħaġa oħra, xi ħaġa li tqanlek f'din realtà. Imma jekk minn tagħmel xejn, ir-realtà jaf tibdlek ukoll kif jgħidlek vale. X'vol diri? Vol diri jekk inti tkun qed tistolja, you get replaced. Teqpa' inti li tkun imma you get replaced. Għalhekk dik il-biċċa xogħol tal-NPC. Ikun hemm minnhom li qegħdin letteralment tażżob u jkun hemm minnhom li jkunu qed jagħmlu xi ħaġa żgħura ta' nies. Jiġifieri jkun qed jarfu l-oħrajn u they become awakened as a whole. Għax letteralment qegħdin ġoraqda sħiħa u hekk ġo tal-pajjiż. Ħadd ma jaf x'inhu jiġri barra minn dal-pajjiż, x'inhu jiġri fil-Kungress Amerikan, UFOs u affarijiet oħra. Xejn minn dan, letteralment għall-lama. U nieħdu mill-elezzjoni l-aħħar waħda. Letteralment ma nafx jien diżastru. Stennejt naqra aktar aħjar minn Maltin forsi intellaw xi ħadd indipendenti forsi ma jaqpawx. Bda l-poter, għax b'ħafna poter ikun hemm korruzzjoni u b'poter assolut ikun hemm korruzzjoni assoluta bħal men. Insomma, ma nitlux f'dak. Insomma, aħjar nitlu f'dak dettal. X'taħseb Mirko? Nidħlu? Mela jgħidu li kulħadd huwa happy. Kif jista' jkun kulħadd huwa happy? Impossibbli men. Meta għandek ħafna serq, nies jgħixu barra, forsi minn ma jdurx bil-lej, ma jaraħħomx in-nies li qegħdin fuq il-bankijiet u affarijiet oħra. Issa ħajkonna podcast ma' Ashley fej ħanitkellmu ħafna fuq dal-affarijiet fejn għandna nuqqas ta' għarfien. Jien għandi kemm għaddejt esperjenza, problema bl-HHC għal xiex. Max ma konx nafx it-tempejeb, kien minn għalija t-tempejeb ħaxix, imma kien għalla sintetik. U da s-sibti xie minn fuq l-internet biex kunu tafu. L-autoritajiet ma jieħdux passi ta' xejn. Issa bħali mhux waħdi Mirko. Nafu xi ħadd ieħor li għadda mill-HHC. Ħafna. Problema l-aħwa moħħkom hemm. Nirringrazzjakom l-aħwa tal-li ġejtu segwejtuni. Diri kien qal Tom DeLonge u dejjem baqgħet imprinted ġo moħħi. The people that suffer the most shine the most. L-emozzjonijiet. Grazzi tal-li segwejtuni, narakom għal darb'oħra. Iktar tard il-ġimgħa d-dieħla ħajkonna live ma' Kit, tinsewx. U jekk għandkom xi domandi lesti, preparawhom u batuhomna ħalli nkunu nafu bihom, ħalli nkunu nistgħu nwiġbukom. Grazzi tas-support u tal-li segwuni. Narakom.